Il-Mita kompli tifrex l-opera tagħha permezz ta' ħabt innovazzjoni fi Smart City. Ħab li servi biex jeduka jħeġġeġ studenti speċjalizzaw fil-qasam tat teknoloġija informatika. Dan il-ħab kien inawgurat il-ħamis filgħodu fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru fisser dan il-pass bħala wieħed sinifikanti li jinforza l-messaġġ ta' trawim fl-istudenti li studjaw dan il-qasam. Tkellem dwar kif idea ġodda jistgħu jissarfu fi prodotti kummerċjali u jidħlu fis-swieq internazzjonali. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed ikompli juri r-rieda tiegħu u jsaħħaħ proġetti simili fir-remote gaming u s-settur tal-IT. Fakkar kif fi żmien sena Smart City rnexxilha jkollha 70% okkupanza u mistenni li sal-aħħar tas-sena tkun okkupata kollha. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita Tony Sultana qal li permezz ta' dan l-arranġament il-Mita se jkollha mal-170 metru kwadru sabiex toħloq proġetti innovattivi. Dan l-investiment saħansitra se jkun qed joħloq opportunitajiet ġodda. Illi għandna studenti illi tiġu bidejja, tiġu bi prodott, imma dal-prodott aħna qegħdin ngħinuhom illi barra jiżviluppawh u mbagħad nagħmluh dak li ngħidulu Born Global. Jiġifieri il-prodott mhix bil-forsi kollu suq hawnhekk biss, imma jekk jirnexxi jista' jirnexxi barra wkoll fl-Ewropa man-Nord mas-South, allura il-market ikun ikbar u l-individwu jkun jista' jagħmel iżjed profitti minn dak l-idea li jkun għamel. Studenti li studjaw dan il-qasam diġà bdew jagħmlu użu minn din il-faċilità. Jien qed naħdem fuq sistema ta' gesture recognition li n-nies jintertom mal-computer m'għandhom bżonn keyboard u mouse tradizzjonalment. Għandna ħafna nies li ta' żmien huma naqa' impaired bħal nies li huma naqa' anzjani ma jistax jużaw mouse għal ċertu diżabilità u jiena nemmen li dan nies qed ninsewhom u jiena bis-sistema tiegħi nkun nista' dan nies nagħtihom il-faċilità jużaw il-computer.